L-ewwel li ra lil Ġesu imqajjem mill-mewt ma kienx Pietru jew wieħed mill-Apostli, imma Marija ta' Magdala u n-nisa li kienu baqgħu ma' Ġesu saħdejn is-salib u li marru ħdejn il-qabar kmieni l-ħadd biex jaqdu l-aħħar doveri tagħhom lejn il-ġisem mejjet. Sfortunatament għad-dixxipli ma jemnux dak li rrakkuntawlhom in-nisa dwar il-qawmien mill-mewt tal-imgħallem. Ġesu kellu jċanfar lill-Apostli minħabba nuqqas ta' twemmin tagħhom u l-qalb li kienet qibsa biex taċċetta l-qawmien. Inti bħall-Apostli jew bħal Marija Madalena u n-nisa l-oħra, qiebes biex temmen jew tiġri ħafif lejn Ġesu. Inti ddubita għaliex ma tarax? Il-mulej jagħmel lilu nnifsu preżenti għalina bil-ħidma tal-Ispirtu Santu u jagħtina d-don tal-fidi biex aħna narfuh personalment u biex nifmu il-misteru tal-mewt u l-qawmien tiegħu. Inti temmen f'kemtu u tfittex li tismaw ikelmek? Temmen fil-preżenza tiegħu fl-Ewkaristija? Temmen li hu jkun jistennik fit-tabernakli siket? It-tluq u l-astenzjoni ta' Ġesu lejn is-sema kienet kemm it-tmiem kif ukoll il-bidu għad-dixxipli tiegħu. Fil-waqt li kienet it-tmiem tal-preżenza fiżika ta' Ġesu mal-eżiż dixxipli tiegħu, immarkat il-bidu tal-preżenza ta' Ġesu magħhom b'mod ġdid. Ġesu wedhom li kien se jibqa' magħhom dejjem sal-aħħar taż-żmien. Issa bħala l-mulej u s-Salvatur imqajjem il-mewt u igglorifikat, tela u qiegħed naħa tal-yamin tal-Missier fis-sema. Ġesu wiegħed li jibatilhom l-Ispirtu Santu li kien se jikkonsagrom bil-qawwa tiegħu fil-festa ta' Pentekoste, l-istess bħalma Ġesu kien ikkonsagrat għall-ministeru tiegħu fix-xmara Ġordan. Meta l-mulej Ġesu tela b'mod fiżiku mimma l-Apostli ma ħallihomx imniktin jew iddisprati. Anzi, huma kienu mimlija bil-ferħ u b'anteċipazzjoni kbira għal miġja tal-Ispirtu Santu. L-aħħar kliem ta' Ġesu lill-Apostli jipponta lejn il-missjoni tas-salvazzjoni tiegħu u lejn il-missjoni tagħhom li jkunu xhieda tal-mewt u l-qawmien tiegħu li bihom salvana u jixxandru l-aħbar it-tajba ta' salvazzjoni lid-dinja kollha. Il-ħidma tagħhom hi li jixxandru l-aħbar it-tajba tas-salvazzjoni mhux biss lill-poplu ta' Iżrael imma lin-nazzjonijiet kollha. L-imħabba t'Alla u d-don tas-salvazzjoni mhix biss għal ftit min-nies jew għal nazzjon wieħed biss, imma hi għan-nies tad-dinja kollha u ta' kull żmien. Hi għal dawk kollha li jaċċettawha. L-Evanġelju u l-qawwa ta' Alla, il-qawwa li taħfer id-nubiet, li tfejjaq, li teħles mill-ħażen u l-oppressjoni u li tġeddet il-ħajja. Inti temmen fil-qawwa tal-Evanġelju? Ġesu ma fdax ix-xandir tal-Evanġelju u s-sagramenti tal-fejqan u l-liberazzjoni fidejn il-Knisja permezz tas-saċerdoti biss, imma fdaħ ukoll lil kull min kien ser jemmen. Ġesu imqajjem mill-mewt jagħti din il-kariga kbira lil kull membru fil-Knisja. Kull min jemmen għandu sem minn din il-ħidma glorjuża li jkun messaġġier tal-bxara tajba u ambaxxatur għal Kristu, l-uniku Salvatur tad-dinja. Aħna ma tħallejniex waħedna f'din il-biċċa xogħol, għax il-mulej innifsu jaħdem fina u permezz tagħna bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Illum aħna
nesperjenzaw Pentekoste ġdid fil-waqt li l-mulej iferra l-Ispiritu fuq il-poplu tiegħu, il-Knisja, biex iġeddida, isaħħaha bħala l-ġisem tiegħu u biex jibnija ħalli taqdi ministeru effettiv u missjoni madwar id-dinja kollha. U inti tagħti xhieda quddiem l-oħrajn tal-ferħ tal-Evanġelu u tat-tama tal-qawmien għal-ħajja? Mulej Ġesu, permezz tad-don tal-Ispiritu Santu, inti mlina bi spiritu ta' tifħir u ta' ferħ li ebda prova ta' din id-dinja ma joħdulu postu. Imlina bil-ferħ tal-qawmien u għenna nejxu ħajja ta' tifħir u tarat il-ħajl lejk u għal-glorja tiegħek. Aziza Marija, Omm il-Knisja, itlob magħna għal-miġja tal-Ispiritu Santu li iġġeddet il-Knisja, tfejjaqa, issaħħaha u tibqa' tibata biex kull wieħed u waħda minna inkunu tassew xhieda quddiem kulħadd bla distinzjoni tal-Evanġelju avdat lilna minn Ġesu ibnek. Amen. Adonai, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Hoshiana, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Ana, Adonai, Hatzlichana, Hoshiana, Hoshiana, Baruch haba b'shem Adonai, Hoshiana, Hoshiana, Baruch haba b'shem Hoshiana,